L-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta għaddejja b'ispezzjonijiet u tindif tas-sistemi tal-ġbir tal-ilma tax-xita madwar il-pajjiż bi preparazzjoni għax-xitwa. Qabel ma tibda traxxax sew ma' One News il-Peritri fil-Abdilla qal li dan l-intervent qed isir f'żoni baxxi fejn hemm riskju akbar ta' arar. Bażikament it-toroq li bnejna huma kollha mamlin b'sistema ta' storm water system ta' pajpijiet li l-ilma jinġabar mill-gradi li jimxi f'pajpijiet sa ma jasal fi bjar. Hemm bjar li huma mamlin anke b'hydrodynamic separators, jiġifieri daw jaħżnu l-ilma tax-xita wara jkun tnaddaf anke mill-materjal li jkun ġar miegħu. Però biex ikun jistgħu jaħdmu s-sistemi importanti li jkollna sistemi notfa. Allura għaddejjin b'eżerċizzju li matul il-jieli qed induru t-toroq fej huma l-iktar magħrufin li jkun hemm problemi ta' arar biex inkunu nistgħu natfu ħalli s-sistema taħdem. Aw spjega wkoll il-proċess ta' tindif fiex jikkonsisti. Tindif jinvolvi 3 eżerċizzji jessaċ għandek l-ewwel eżerċizzju li titnaddaf il-manhole minn fejn qabad l-ilma li ħafna drabi tkun imblukkata salwiċ bil-weraq u trabijiet li jkunu għaddejju minnha. Mbagħad għandek dak li jkun ġeġanġar fil-pipe tal-pipe jitnaddaf b'sistema ta' pressure bowsers jgħaddu l-ilma bi pressa u jkun jista' jmexxi l-materjal u mbagħad jinġabar mill-manholes li jkun imiss. It-tielet ħaġa li tissiru bħalissa tissir anke f'dal proġett ta' CenturyLink hi CCTV biex inkunu nafu eżatt x'hemm ġewwa l-pipe. Tul l-aħħar ġimgħat l-ispezzjonijiet u t-tindif saru fiż-żoni bħal Baħar iċ-Ċaq, ħal-Qormi u ħaż-Żembuġ u l-inħawi ta' triq Sant'Andrija fis-Swieqi fost oħrajn. Magħna il-Perit Abdilla qal ukoll li dawn l-eżerċizzji mhux se jkunu ta' darba biss. Kitu li tlestew fl-aqsar żmien possibbli, infatti dal-eżerċizzju li lu għaddej għal dal-aħħar ftit ġimgħat wasal biex jitlesta, hekk ikun tlesta qabel l-ewwel ħalbiet tax-xita li qed naraw li ġejjin, però mhijiex sistema li ħadd titnaddaf darba, eżerċizzju li ħajġi repetut matul iż-żmien biex inkunu ċerti li s-sistemi qed jaħdmu.